Wara jiem Bernard Grech jaqaf il-multa jew jagħmel il-U-turns kif nistaqsuh dwar il-costings u d-dettalji dwar il-wedits tiegħu, issa ħareġ jgħid li l-Partit Nazzjonalista qed juri kif ser iwettaq. Dan sostnieh f'attività politika f'Ħal Qormi fl-istess jum li fih għamet diskussjoni sħiħa dwar wieda fil-Manifest Nazzjonalista li kif miktuba ser tħott ir-riforma tal-kirjiet ta' qabel l-1995. Illum qegħdin taraw bajnejkom Partit Nazzjonalista trasformat illi mhux biss jaf x'irid jagħmel imma qed jurikom kif se jwettaq. Għat-taħwit tiegħu fil-wedi bla costings, Bernard Grech attakka lil Partit Laburista u l-ġurnalisti li qed jistaqsuh u jinnutaw id-gerfix tiegħu. Il-ħin kollu jaraw x'jivvintaw fuq dak li ngħidu biex jippruvaw jispinjaw dak li qegħdin ngħidu. Fid-diskors tiegħu huwa spiċċa jgħid li qed iħossu qed itellaq waħdu. Meta ikollok il xi ħadd jgħidlek ejja ntelqu. Imbagħad għadu laqqas sab iż-żarbun biex itellaq. F'diskors li għamlet il-kandidata Alessia Bsajla Żammit fl-istess attività politika deru għadhom evidenti l-effetti tal-firda fil-partit ta' Bernard Grech. Jina dejjem kont persuna tal-lejalta fil-Partit Nazzjonalista. Kelma żejda barra ma ngħidix. Dak li għandu jinbidel għandna id-dar ċentrali fejn nitkellmu u dejjem tkellimt. Bernard Grech li fil-melliħa kien stqar li jieħu gost jiltaqa' mal-bdiewa għax ituh il-ħxejjex bxejn, issa spiċċa jappella lil bdiewa jattendu l-attivitajiet biex jħossilhom idejhom. U nistieden il-bdiewa jiġu fil-lokalitajiet fil-laqat li jkollna fil-meeting ħanħoss idejkom. U għatem id-diskors tiegħu jappella b'saħħa lill-elettorat biex jivvotawlu. Dan tant li spiċċa jgħid li b'vot li l-Partit Nazzjonalista jista' jfisser li fil-futur tfejjaq lil xi ħadd marit, l-istess bħal meta l-partit tiegħu ftit tal-jemilu qal li Malta hija marida. Int bil-vot tiegħek, int flimkien mal-vot tiegħek, flimkien mal-maġġoranza ta' dan il-pajjiż tista' tfejjaq il xi ħadd fil-futur għaliex kun qed tagħtih l-opportunità li jinħolqu allura soluzzjonijiet ġodda mediċi.